Infetħet għal proprjetajiet residenzjali kollha f'Għawdex l-iskema ta' restawr ta' bini antik f'UCA. Il-binjiet fil-UCA jistgħu jbenefikaw sa' 15,000 euro u dawk skedati fi grad wieħed jew tnejn jistgħu jikkwalifikaw sa' 25,000 euro sabiex isiru xogħlijiet ta' restawr fuq il-faċċati tal-proprjetajiet antiki. L-applikazzjonijiet jistgħu jkunu sottomessi permezz ta' perit u la darba jkunu approvati mill-awtorità tal-ippjanar jistgħu jibdew ix-xogħlijiet ta' restawr skont kif approvati. Il-Gvern iddedika 58 miljun euro għal priorità għall-iżvilupp sostenibbli urban f'Għawdex biss, fondi li diġà bdew jintużaw sabiex jitħejjew proġetti u inizjattivi konkreti għal Gżira Wċija. Minn dawn il-fondi Ewropej, il-Ministeru għal Għawdex u l-ippjanar innexxielu jassigura 5 miljun euro sabiex ikunu restawrati proprjetajiet f'UCA. Barra minn hekk l-awtorità tal-ippjanar allokat ukoll 9 miljun euro minn fondi nazzjonali sabiex il-kumplament ta' Għawdex jibbenefika mill-iskema ta' restawr. Fil-ftuħ tat-tieni fażi ta' din l-iskema l-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar tilka mill-eri qal li b'din l-iskema il-Gvern tikompli jippromovi l-identità kulturali u arkitettonika ta' Għawdex u jagħti ħajja ġdida liż-żoni urbani tradizzjonali. Fix-xhur li ġejjin se nkunu qegħdin inħabbru l-istess skemi f'diversi reġjuni madwar Malta sabiex fil-verità nkunu qegħdin insaħħu il-fabric, il-faċċati, antik il-faċċati tradizzjonali ġewwa ċ-ċentru ta' kull raħal ta' Malta u Għawdex. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Soppardi fisser din l-iskema bħala eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej u dawk nazzjonali qed jintużaw u joħolqu riżultati tanġibbli għal komunitajiet. Huwa ħeġġeġ ir-residenti sabiex japplikaw għal din l-iskema li permezz tagħha jinżamm il-karattru tal-bini storiku f'Għawdex.